Għall-ewwel darba pajjiżna permezz tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol se jorganizza konkors ta' premji fis-settur tal-edukazzjoni vokazzjonali u taħriġ. Dan qed isir bħala parti mill-Ġimgħa Ewropea tal-Ħiliet Vokazzjonali, organizzata mill-Kummissjoni Ewropea. Dan il-konkors ta' premji se jkun maqsum fuq 3 kategoriji fejn se jkunu jippremjaw studenti, għalliema u dawk li taw taħriġ fuq ix-xogħol tul is-sena skolastika li għaddiet. Qed naraw eċċellenza fl-edukazzjoni, prattiċi innovattivi li jsiru aħna nafu li dak li huwa vokazzjonali mhuwiex biss l-erf li jittieħed mill-istituzzjoni edukattiva imma anke l-esperjenza, anke l-riċerka ta' min jsemmi wkoll u anke il-mod kif nagħmlu. Ġifieri aħna differenza għal sistema akkademika tradizzjonali it-tagħlim anke jseħħ fuq il-post tax-xogħol. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-premju kien hemm il-Ministru Edukazzjoni u x-Xogħol Owen Bonnici li qal kif dan il-premju li qed isir għall-ewwel darba se jipprovdi pjattaforma fejn il-prattika tajba, innovazzjoni u eċċellenza fl-edukazzjoni vokazzjonali. Il-Ministru Bonnici qal li dan il-Gvern jemmen kemm fis-settur akademiku u anke fis-settur vokazzjonali sabiex pajjiżna jkompli jissaħħaħ u javvanza. Nemmnu li fil-qasam edukattiv m'hemmx rotta waħda għas-suċċess. Aħna nemmnu li hemm iktar minn rotta waħda, hemm rotta akademika, rotta vokazzjonali jew applikata u tnejn huma importanti. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Frank Fabbri spjega kif it-toroq għat-tagħlim huma diversi u fakkar kif fil-passat kienu nagħlqu l-isker ta' snajja iżda dan il-Gvern investa fl-edukazzjoni vokazzjonali. Għal kif dan il-Gvern investa, Malta saret l-unika membru stat fl-Unjoni Ewropea fejn kull student jista' jagħżel liema suġġett vokazzjonali li jrid, waqt li għandu l-istess saħħa ta' dawk li jkomplu bis-suġġetti akademiċi meqjusa tradizzjonali. Wieħed jista' jinnomina lil xi ħadd billi jibgħat email fuq mveta.mede@gov.mt sal-20 ta' Novembru li ġej.